F'intervista waqt Bondi Plus, il-Ministru Jason Azzopardi qal li mhuwiex minnu li l-Prim Ministru kien ta' xi assigurazzjoni lil Franco De Bono qabel ma sar il-vot fuq il-budget illi għadda. Dan il-Prim Ministru ma joqgħod għall-ebda kondizzjoni u għamilha ċara jista' jitfa' dubju kemm irid, però Prim Ministru Inti tagħti assigurazzjoni li fi żmien il-budget Franco De Bono ma ingħatax assigurazzjonijiet? Iva, u l-Prim Ministru għamilha ċara on record. Dikjarazzjoni li ma taqbilx ma dak li kien qal Franco De Bono nnifsu. Ma The Times fit-23 ta' Diċembru, Franco De Bono kien żvela li fit-3 ta' Diċembru huwa kien ivvota favur l-estimi tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern għaliex kellu weda personali li jrid l-istess vot minant il-Prim Ministru li sa tmiem is-sena jaqsam fit-tnejn dan l-istess Ministeru. Fi kliem De Bono huwa ma kien komdu xejn mal-kuxjenza tiegħu li jivvota favur l-estimi ta' dan il-Ministeru fi żmien il-budget għaliex ma setax jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Ministeru li fi kliemu kien jinstab fi stat ta' konfużjoni. Qal li huwa kien informa b'dan lill-Prim Ministru qabel ma ttieħed il-vot. Żied li tant ma kienx komdu li jivvota favur li s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Borġ Olivier kien qed iqatta' ħinijiet twal id-dar tiegħu jipprova jikkonvinċih jagħmel maqlub. Kien waqt waħda minn dawn l-okkażjonijiet fejn Borġ Olivier kien id-dar tiegħu jgħid De Bono li sar kuntatt bejnu u bejn il-Prim Ministru u Lorenz Gonzi wedu li sa tmiem is-sena l-oħra kellu jaqsam il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern fit-tnejn. Kien biss fuq il-bażi ta' dak li Lorenz Gonzi wedu b'mod personali li Franco De Bono ivvota favur il-budget. Intant wara li giddeb dak li qal Franco De Bono, Jason Azzopardi fl-istess programm qal ukoll illi lil Franco ma jifhmux. Hello, jina qed tippretendi wisq minn għandi qed tippretendi li nifhem il-Franco De Bono. Mhux qed nifhmu. Qed jagħmel ħsara kbira lilu nnifsu u mhux biss lilu nnifsu. Azzopardi qal li dan kien l-aktar gvern illi konsulta fl-istorja ta' Malta, kif ukoll gvern tar-records fix-xogħol. Kellek ruxma ta' vacancies is-sena li għaddiet, rekord ta' vacancies. Jgħid li anke fl-edukazzjoni pajjiżna qed imur tajjeb ħafna. Edukazzjoni is-suċċessun.